Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex jikkonvinċi n-nies biex is-sewwa jerġa' jirritorna fit-tmum tal-pajjiż. Dan sostnieh il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija flaqa fid-Dar Ċentrali mal-membri tal-kumitati fih dan il-Partit Nazzjonalista. Fil-laqa Idren Delija tkellem dwar ir-rapport tal-Kumitat Manival, rapport li għanqal tħassib fuq il-kredibilità tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Idren Delija nota li dan ir-rapport jibes jikkundanna l-istituzzjonijiet ta' Malta b'riskju li pajjiżna jiġi blacklisted u għasostna li l-Partit Nazzjonalista qiegħed kontinwament idur il-lokalitajiet biex jibni il-politika diretta viċin u man-nies u bekk jitwassal aktar il-messaġġ tal-verità. Kif ninsabu ftit ġimgħat qabel elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali, il-Partit Nazzjonalista jteħejjeb bl-aqwa mod possibbli minkejja il-ħafna kurrenti u ostakli fid-direzzjoni tiegħu. Dan sostnieh is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli fejn fost l-oħrajn elenka l-importanza lil dawk kollha ta' rida tajba biex joħorġu jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista u lill-kandidati kollha tiegħu. F'appell konġunt il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ biex in-nies jibqgħu iwasslu il-messaġġ iduru jikkonvinċu lill-poplu Malti li l-Partit Nazzjonalista huwa triq tas-sewwa.